parte del cacciatore, del matrimonio di fuoco, del nuovo. Sai che le guardie del cacciatore, le guardie non molte che sono così te. Il guardia del cacciatore, la professione, la ricomo, le morte a molti, per l'Unione Europea, l'internazionale, con le stagioni del cacciatore del via. Ma non è che non è, a me. Chance how it's registered. Il causa il bahnia, u l-istaġun fil-revija għadu jinfeta. Vera li għadu jinfeta? Għajdilom li għadu jinfeta. Zowa. Vera li għadu jinfeta? L-istaġun tal-kacċa. Inti semmejt l-istaġun tal-kacċa fil-revija. Jina li jgħidu. Dak li kien il-problema. Għalix ma għandekx problema fil-ħarifa. Fil-revija. Mela, riduna nal-qoħ, iġi l-idnija, riġno għalikom, il-bahnija il-kawza u l-istaġun għadu jinfetaħ kull sena. Rigward tal-ħarifa sa ċekkin tulġra il-ħinija ta' mintu għom sa' Rigward tal-rebbija il-licenzja. Il-licenzja, il-licenzja tgħidlek kif innu waħda. Mill-ewwel ta' jannar sal 31 ta' Diċembru. Li hija 27 euro xi ħaġa sens. Hija valida l-licenzja. Għalxiex daħlet 50 euro oħra bħala taxxa diretta rigward il-kaċċa. Biex toħraġ. Jew ħadd turini ittra fuq l-Unjoni Ewropea. Jew kellha se taqleb għax weġibtek issa se taqleb li. Mhux qed naqleb ifirdu waħda, sur bożu. Inti qed titkellimni, ittra li għaddilek qabel tħallna fl-Unjoni Ewropea. Fejn kellek ċertu inkwiet. Dak l-inkwiet aħna ndirizzajnieh. Issa jekk 10 snin wara qed tħallas titkara l-liċenzja u affarijiet possibbli. Flittra hawnhekk qiegħda l-kaċċaturi u n-nassaba se jkomplu jippratikaw id-delizzju tagħhom fis-sħiħ. Fis-sħiħ sol-bożutin. Is-sħiħ jiena nifhem għallum f'Settembru naqsu l-ħinijiet. F'April daħħalna 50 euro oħra bħala taxxa indiretta biex joħorġu l-kaċċaturi. Inti qed tkellimni li jew biex titkellem hekk għall-kamera. Le, ħalli nogħdu nagħmlu teatrin. Tistgħu titfuhom kollha l-kamera, tistgħu titfuhom kollha, ġeremi Bortelli, tistgħu titfuhom kollha l-kamera. Jiena għaflek illi fuq il-kaċċa inti rċevejt dik-litra u aħna ħriġna on anali. Jiddispjaċini sur pożittiv. Ħafna jiddispjaċini. Ma bsax fil-Partit Nazzjonalista kellina se nsawi. Ma naħsibx li qed tkun ġust. Naħseb illi inti trid taħprezza illi fil-ħajja l-affarijiet iridu jsiru imma jsiru b'kontroll u fil-liġijiet jiġri x'jiġri wara d-9 ta' Marzu il-kaċċa trid tibqa' ssir fil-liġijiet inkluż il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea.